Fis-sigħat li għaddew sar magħruf li l-avukat Franco De Bono inħatar bħala kummissarju tal-liġijiet. L-għan ta' din il-kariga huwa l-assigurazzjoni ta' leġiżlazzjoni aħjar u iktar korretta. De Bono ngħata l-inkarigu wkoll li joħsieb il-koordinament tal-Konvenzjoni Kostituzzjonali li se titlaqqa matul din il-leġiżlazzjoni. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li matura qal min se jkunu l-membri tal-Kummissjoni li se tirrakkomanda riforma fis-sistema ġudizzjarja, is-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici kien mistoqsi dwar l-għażla ta' Franco De Bono. Owen Bonnici qal li l-avukat De Bono għandu l-enerġija, l-esperjenza u d-determinazzjoni neċessarja għal din il-kariga. Jina derli l-aħjar bniedem għal din il-mansjoni kien l-avukat Franco De Bono. Jina mallem il-ħobs tittieħel min jaffiklu u l-avukat De Bono fuq din il-mansjoni definittivament huwa bniedem illi għandu enerġija, għandu ħafna kontribuċi stajati u diġà għamel ħafna minn dan ix-xogħol fil-kariga li kellu ta' chairman tal-Kumitat għall-Kodifikazzjoni tal-Liġijiet. Spjega li l-irwol ta' Kummissarju tal-Liġijiet ilu mwaqqaf sa mis-snin 80 imma ma' żmien ma baqax jintuża. Sussegwentament, ix-xogħol kienet jaqa' fuq il-Justice Unit. Għalhekk li l-Gvern ħaseb li jerġa' jagħti l-ħajja lil din il-kariga permezz ta' persuna kompetenti u ta' esperjenza. Għandna bżonn persuna li bl-enerġija tagħha tista' terġa' tagħmel xogħol kbir illi jidrinna li fl-aħħar snin naqqas fil-momentum tiegħu. Dwar il-ħlas ta' De Bono, s-Segretarju Parlamentari qal li dan inħadem fuq l-istess prassi tal-Kummissarju għat-tfal, bid-differenza li tnaqsu 40% minn din is-somma għaliex l-avukat De Bono se jibqa' jipprattika wkoll fil-privat. Għalhekk Franco De Bono se jkun qed jirċievi s-salarju ta' 18,400 euro fis-sena u magħhom jiżdiedu xi allowances li jistgħu ilaħqu sa 6,000 euro. Sa dan it-tant fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista attakka l-ħatra ta' Franco De Bono u deskrivija bħala mossa mill-aktar diviżiva, maħsuba biss biex tinsulenta lill-oppożizzjoni u intiża għal gwadan politiku parteġjan. B'reazzjoni għal din l-istqarrija mbagħad il-Partit Laburista qal li l-Partit Nazzjonalista tilef ċans tajjeb biex jitgħallem mill-iżbalji tal-passat illi waslu sabiex jinsab fl-istat li llum jinsab fih. It-talima mill-falliment ta' Gonzi PN kien li jintuża l-potenzjal ta' kulħadd. Dan huwa dak li jagħmel u li ser jibqa' jagħmel gvern ġdid temmet tajt l-istqarrija.